Hello, welcome back għal video ieħor u llum għandna video li ser jorrob lil ħafna minnkom għax naf li ħafna minnkom tħobbu it-tisjir u l-ikel. Jekk tiftakru is-sena l-oħra kont sfajt video fejn għal-ġimgħa sħiħa sajjart ikel Malti biss u fil-video tal-lum ser nagħmlu propju hekk biex nikkommemora sena minn dal-video li tabus lill-channel tiegħi għax naf li ħafna minnkom skoprejtu bija wara dak il-video. Ħankun qed insajjar 7 platti differenti b'kollox u għandna taħlita ta' deżerti, platti prinċipali u anki żgħar. U ovvjament ser nkun qed nagħmel xi riċetti tan-nanni tiegħi u iva qabel ma saqsuni ser nħalli r-riċetti kollha fid-description. Mela, bdejna ġimgħa ikel tipiku Malti biss. Tlaqna. Ser nibdew b'deżerta u ħanibdew bit-torta tal-lewż. Ser nħalli l-measurements eżatti tal-ingredjenti u anki l-metodu fid-description. Imma ovvjament kull torta tibda bl-ġina. Biex għamilt l-ġina bdejt billi ħallat il-melħ ma tqiegħ u wara ħawwad fil-butir bidi billi użajt ir-rubbing method. Jekk għandkom food processor dal-proċess ikun ħafna iqsar so jsuġġest li tużawha. X'in it-taħlita ġiet qisha breadcrumbs iżid l-ingredjenti l-oħra. Is-soltu l-ewwel inħawwad it-zokkor u l-qoxa tal-lummija mat-taħlita u wara nżid il-liquids imma l xi raġuni tid-darba l-ewwel ħawwadthom mal-bajda u żidthom dirett mal-ewwel. Ma nafx għal għamilt hekk imma qdet tajjeb xorta waħda. Insomma, fl-aħħar dawarta bil-cling film u ħallejta tistrieħ fil-friġġ għal madwar siegħa. Stan it-tant il-ħaqt għamilt il-mili. Għal-mili bdejt billi ħawwat sew il-butir ma' zokkor. Malli rajt li t-zokkor inkorpora sew mal-butir żidt il-bajt u werġajt ħawwat. Wara ħallat il-lewż mitħum ma' tqiegħ u tfajtu ftit ftit ma' taħlita l-oħra, qisu 3 darbiet. Fl-aħħar ħawwat il-qoxa tal-lummija. Wara siegħa bdejt niftaħ l-ġina. By the way, din hija riċetta ta' Nanna Mari u hija waħda mit-torti favoriti tiegħi li tagħmel hi. In-nana tħobb tagħmilha safta ġam tal-apricot fil-qiegħ ukoll u wisq tiġi tajba għax taqta' ftit mit-toma tal-lewż. Fuq Instagram rajt li xi ħadd jitfa' taħlita f'torta tal-piping bag u ma nafx għala, ħsibt li idea tajba li nagħmel hekk ukoll għax ma kinitx għax it-taħlita kienet tikwiż u veru ma kienx faċli u spiċċajt xorta kelli nxerrida bli marfa. Innan qalt li tisboħ il-wiċċ tat-torta biftit ilma mħallat mal-ġam, allura jiena għamilt l-istess u ddeċidejt li nżejjinha biftit għall-mint flakes. Sejjarta fil-forn f'180 grad għal 50 minuta sakemm rajt li l-wiċċ ħal-kulur. Please injoraw l-oven mitts maħruqin, jekk hawn xi ħadd jixtieq jixtri li parġoddan miliet napprezza grazzi bil-qudiem. Mela ħanduqu ħanaraw kif ġiet issa. Naħseb stajt ħanliha tisfalna tiksaħna iktar taf. X'inhu dak apricot? Ġam tal-apricot. Jaa. Inti bis-serjetà. Then you the master chef jola. Tajba ġiet. Mhix ħaġa. Tajba, ma l-ġina fil-qiegħ tajba ġietni. Mhix ħaġa li nordna barra. Ma tajba. Doqta l-ġina. Ġina tajba. Għaxbitni jiena. Jiena X'inhi li bħal tal-nanna ta' kemm? Rating minn 10. Jiena 5. ċajta. 8. 8 veru. Tajba ħafna. Jiena naħseb ukoll intija 8. Ta' fala għax naħseb missni l-ġina milta ħoxna aktar fil-qiegħ, mhux mad-dawra biss. Dik li nagħti jiena bħala kritika li l-nifsi. Pasta jaq. Nil-ġuħu. Ħanamlu il-ġbejniet u shout out lil Steve minn Sizzle and Spice għax grazzi għalih fimt kif tagħmel il-ġbejniet. And today I'm going to share with you a traditional Maltese recipe. In Malta, we know them as ġbejniet freschi cheese. Legend. Jiena ħanuża ovvjament ħalib tal-baqra packaged għax ma stajtx insib wieħed frisk laqas tal-moza u laqas tal-naġ imma ħanaraw dak it-tip li biex nagħmel il-ġbejniet xtrajt termometer ukoll. Oh my god, fail. Jekk tridu taraw il-proċess sew ta' kif isiru l-ġbejniet, nissuġġerixxi li taraw il-video ta' Steve, iżaħan li fid-description. Imma bażikament il-proċess veru kien faċli, iktar milli ħsibt to be honest. Kull ma rid nagħmel hu li nsaħħan il-ħalib sa 38 grad u waqt li qed jisħon inħallat ir-renè ma' ftit ħalib. Meta l-ħalib laħaq it-temperatura li xtaqt tfejt in-nar u ħallat it-taħlita tar-renè u l-melħ mal-ħalib. Imbagħad ħallejtu joqgħod għal xi siegħa. 1 hour later. Oh my god. Lallu ħadmet.
F'din is-sija l-ħalib jisu waqqat, m'għandix idea x'tiġi l-kelma Maltija li din għax provajt infittxa u ma sibtix, so jekk tafu please għajduli fil-comments. Tajt il-ħalib b'sikkina u tfajt dal-biċċiet maqdin fil-qwieleb, ġifieri il-forom tal-ġbejna, u shoutout lin-nanni ta' Daniel għax imsiken is-sena l-oħra marru jixtruhom li minn Malta u n-nanna ta' Daniel qadet titellaħħom li hawn meta ġiet iżżurna s-sena l-oħra. U litteralment ilni mis-sena l-oħra ngħid li nixtieq nagħmel il-ġbejniet u fl-aħħar għamilthom. Insomma, wara tfajthom fil-friġġ u ħallejthom jiffurmaw u jaqdu iktar matul il-lejl. Bonġu ħanoħroġ il-ġbejniet għadni sejra xogħol ħadd l-estate imma vera għandi kurzità u ħanaraw kif ġew. Okej, mhux ħanħares għalissa. I mean, naħseb tajjeb. Fil-videos li bdejt nara kollha kienu fis-sens niżlu għax imbagħad ovvjament l-ilma jinżel fil-qiegħ. Mela ħanaqbad waħda. Sa kif ħanniżilha? Kif ħanoħroġ omma? Fil-video riskam dawwara u ħarġet. Oh my god. Oh weja. Tajba ġiet. U vera kienu faċli biex tagħmilhom, naħseb nagħmilhom iktar ta' spiss. Biex toħroġhom imma. Oħra. Lo sorry ħanqod nurihomkom kollha. Oh my god. Vera ħarġu tajbin, ovvjament il-forma l-qwieleb kollox imma. Illa. Qas nista' nemmen jagħmel l-ġbejniet. Hello, so wara x-xogħol l-istess ġurnata tal-klip ta' qabel. You might be wondering għal xiex ħanuża l-ġbejniet għax probably tgħidu għadha ma daqitix. Għandna l-ful friżat mhux frisk ovvjament law nismux żmienu. U għawek għatma rajt ful frisk, to be honest. Għal darboħra, jek rajtu il-video ta' sena l-oħra, tafu li sena l-oħra sibt ħafna mill-ingredienti biss ġotel il-supermarket, again, viva torok, għax grazzi għal-jom sibt il-laġin tal-kusksu, għax supermarkets normali għawnek l-Olanda ma sibtomx. Ma sibt il-ful u koll. Issa jien ħanuża riċetta tal-kusksu ta' nanna. Nanna fil-kusksu tagħmel il-patata u il-pastajt. Shoutout il-kuġinti, għax kuġinti kitbet ir-riċetta u batidili, so ħansegwi ir-riċetta ta' nonna Gerit. Bdejt billi nqatta basla u oh my god kemm nobot naqta l-basal naħlef l-arbiċċa ta' kull riċetta u l-fat li għandi sikkina tal-qamel tal-IKEA veru ma tgħinx. Imma msomma wara li mħadx 3 darbi oħra u qattajta, komplejt bil-patata u l-pastajta. Wara bdejt bit-tisir u xejn ġdid saħħant iż-żejt fil-borma u tfajt il-basla u wara ftit tfajt il-konserva u ħawat sew. U to be honest naħseb tfajt wisq konserva imma hija spoiler alert xorta ġiet tajba. Wara ftit tfajt il-patata, ful u passajt u l-ilma u l-cubes tal-istokk. Xejn beda jali naqqas ftit it-temperatura u ħallejtu itek-tek sakemm il-patata u l-pastajt saru u mbagħad tfajt il-kusksu. Sakemm beda jsir il-kusksu smajt u ġibt il-voice messages li batet ħabibti fil-group chat għax dik id-daqsxejn drama mal-kusksu tkun trida. Sa jkun jafu xi ġifieri xiżzik. Isma' inti għaliex ma tfittix xogħol ieħor jekk ddejjaqt. Insomma, fuq il-pakket kelli miktub li l-kusksu jrid qisu 12 minuta biex isir. So qisu fl-aħħar 6 minuti tfajt il-bajt. Meta l-abjett tal-bajt għaqad bdejt inservi l-kusksu u ovvjament żidt il-ġbejna. Rajna d-dibdaw maħjarek għax nħammeċ. Doqtu? ħana għandu. Jena ġobni tajjeb. Nġlimon u ful. La tajba ġbejna. La ħemġi tajjeb. Kem ġiet tajba ġbejna? Eġbin! Ma nistax ngħid li Deni ta' Masterchef d-darba x'tiftar meta għamlet il-kuskusu dik għaqta jem għal-awla. Ma tistax tagħmel kuskusu Masterchef. Stija ġbejna tajba ħafna ġiet. Suċċess insomma. Nkompli niekol. Illum il-ħamis u wasal il-ħin għal dixxieħor u llum ħanamlu arabali mimli. Issa hawnhekk l-Olanda kull ma stajt insib arabali twil u mhux tont, ġifieri mhux ħajkun kompletament autentiku, però naħdmu bli għandna. Miegħu ħanagħmel ukoll patata alla Maltija. Fakarni ħafna fin-nanna di, it-tip ta' patata
naħlef ta' mela ma kultix li jinvolvi xi laħam. Il-ħaqt qattajt il-basal irqiq mal-patata u l-basal għal-taħlita u kol qattajt ftit tursin u bħala laħam għal-mili għanuża nofs u nofs. Ħanibda billi naqsam dawn fil-nofs u neħħu ta' ġewwa. Mbagħad nagħmlu il-mili. Veru ħsibt li ħatkun faċli biex inneħħi l-mili tal-qarabali jew il-korġett insomma, imma peress li huma twal u rqaq kienu ftit delikati u infatti veru provajt ma nkissirx il-qoxra imma fallejt waħda minnhom. Il-lalluħa. Qattajt il-mili f'biċċiet żgħar, neħejt il-maġġoranza tal-ilma u żammejtu għal mat-taħlita tal-laħam. Mal-laħam mili u basal żidt ftit tewm, tursin, cumin, oregano, Worcestershire sauce, jekk tgħidha hekk, ma nafx, konserva u ovvjament bżar u mel. Wara t-taħlita qattajt il-patata u qed tarawni channeling my inner nanna u qed naqta' l-patata bidi hekk kif jaqtaw minn nanniet flok fuq il-cutting board. Fl-aħħar imlejt il-qarabali bit-taħlita tal-laħam, poġġejt il-patata fil-qiegħ tad-dix madwar il-qarabali u tfajt il-basal imqattar qiegħ fuqhom. Imlejt id-dishes bi ftit ilma u wara tfajt iż-żejt bżar u melħ u bużbiż fuq il-patata. U ovvjament ma kontx ser ninsa l-ġobon fuq il-qarabali. Qattejt id-dish bil-foil u tfajtu ġol-forn għal xi siegħa u nofs u fl-aħħar nofsija kxiftu sabiex il-wiċċ tal-patata u tal-qarabali jiġi crispy. Ifuħe, il-felisin bera jfuħum fuq il-patata. Tajba saret il-patata bħal kan mamma eżatt. ħafna ħajba. Ħajba ħafna. Radba. Tajba ġit. Naraw xej jaħseb Dani lix beda jqred la sajr qarabali. Oġbok! Tajba, proset. Oġbok veru. Tajba. Fem il-qarabali deqni laqajl, ma il-kontenut tajjeb. Tajba taħlita. Li hija. Għaw il-mili. ċaħġ differenti, jo. Naħseb il-patata s-sata t-galla nqas ilma. Hija. Kienet tiġi ktar crispy. Li il-patata ġobni iżjed crispy, ja. Ma patatek mux tkun super crispy, tal-qiegħ ma jtkunx, imma tal-wiċċ hemm. Naħseb kieku ma nċaqsek ilma kienet tiġi iktar crispy. Għax tafala ħallejta naqra iktar fil-forn għax rajta mux qed tiġi crispy. Allura l-wiċċ jisu nħataf li naqra, ma nħaraqx ta' meħen, inqas il-madar boħra. U ma nafx rajtux, provajt nixtri hops jisu tal-Malti, na sourdough bread din. Anyways, tarawni fil-ġurnata li minz fejn ħasajru xarġu. Illum imiss il-pudina famuża tan-nanna Gerit u din ser tkun l-ewwel darba li ser nagħmel il-pudina. U l-allu issa vera fimt minn fejn ġejja l-frażi għamel pudina. Għal-pudina għandna bżonn xi affarijiet u mhux ser noqgħod insemmihom waħda waħda għax tistgħu tarawhom fuq l-iskrin u wkoll tistgħu issibuhom fid-description. Imma bdejt billi affiċċt il-butir mal-ħobs imxarrab. Issa jiena ovvjament hawnhekk ma nistax insib ħobs tal-Malti, so minflok qed nuża sourdough bread. Din ħallejta tixxarrab fl-ilma xi satejn u mbagħad neħejtilha kemm stajt mill-ilma u qattajta f'biċċiet żgħar bidi. Jekk ma kuntux tafu kif issir pudina u issa tafu fottejtilkom għax qed titqażuha, I am so sorry, imma very hands-on dil-pudina. Xejn il-butir tħallat jew aħjar taffeċ mal-ħobs, żied bajda u komplejt naffeċ. Imbagħad żied l-ingredjenti kollha l-oħra li fiċ-ċirasa, żbib u l-konfettura u erġajt ħawwad bidi. Malli l-ingredjenti inkorporaw sew mal-ħobs, tfajt l-affarijiet l-oħra li semmejt u ħawwad għall-aħħar darba. Dalik tiddix bil-butir biex żgur ma jeħel xejn, tfajt it-taħlita u sajjarta fil-forn għal madwar 3 kwarti. Hello, għadda ta' xejħin minn meta għamilt il-pudina, dak id-dix il-kbir, għattajtom cubes u issa edinaw għax ħanħodu mal-kollegi nhar it-tnejn għaliex għandi International Food Event u d-deċtejt li il-pudina ħanħodu għal-emmek. U kien baqali iktar taħlita u tfajta fuq id-dix iż-żgħir u issa ħnipprova. Ara, malli nara tan-nanna ma tiġix daqshekk skura u għandi feeling tfajt wis cocoa powder u ma misnix tfajt cocoa powder to be honest. Tan-nanna ma tiġix daqshekk again skura so għandi feeling mhux ħatkun eżatt l-istess toma. Ma nafx se naraw ma dik kif tidher. Ħanħidi l-ritratt ħanibgħat għall-familti. Smells like a pudina sewwa. Tajba. Simili ta' tan-nanna. Imma tan-nanna jkollha
Inqas toma ta' ċikkulata naħseb. Naħseb għamil żball tfajt cocoa powder, x'nana ma tużax cocoa powder, tuża drinking chocolate. Ma tajba ta'. Xorta nippreferi taħħamma. Taf xiex però, mhux kulħadd toħobb il-pudina. So jaf għamil żball ħanħodha l-kollegi, ma jekk ma jikluwix, more for me. Wasanna fl-aħħar ġurnata ta' il-ġimgħa u llum għamilt il-bigilla u t-timpana u dawn actually sajjarthom ukoll biex indawwaqhom lill-kollegi fl-International Food Event. Il-bieraħ tfajt il-ful niexef ġo borma bl-ilma u ħallejtu kważi 24 siegħa biex jixrob l-ilma ħalli ma jibqax daqshekk kiebes u llum bdejt billi nitfgħu f'borma fuq in-nar biex isir qisu għal madwar siegħa u nofs. Ta' dak it-tant bdejt it-salza t-timpana. It-timpana ġieli għamilta qabel, però il-bigilla kienet l-ewwel darba li għamilta. Issa t-salza għamilt id-dub kbir u nsejt nitfala il-kari. Ma nistax nifhem kif insejt għax hija l-iktar parti importanti tat-salza, imma tfajn ma waqgħetx id-dinja hopefully ma tittieħedlix iċ-ċittadinanza ta' dan l-iżball. Anyways, t-salza ħallejta t-tek-tek sabiex tieħu t-toma tal-ingredjenti li actually ma nsejtx nitfa' u x'ħin leżdiet ħallejta tiksaħ ftit u bdejt nagħli l-aġin. In the meantime ovvjament ħawwatt il-ful u rajt għandux bżonn iktar ilma. Meta l-aġin sar, ħawwatt it-salza miegħu u bdejt niftaħ l-aġina. L-aġina għamilta jiena l-bieraħ imma ma filmejtiex daqsxejn boring. Tfajt l-aġina fid-dix u bdejt niftaħ l-aġina tal-wiċċ u wara tfajt l-aġin. U ovvjament għax jiena veru ekstra tajt is-salib tal-kavallieri bl-aġina li kienet fadal biex żejjed it-timpana bih. Dalek l-aġina bajda mħabta u fl-aħħar tfajt ftit ġunġilien fuq il-wiċċ. Waqt li kienet fil-forn lestejt il-bigilla. Saffejt il-ful u tfajtu fi blender mal-ingredienti l-oħra u skont il-konsistenza zitt l-ilma li riservajt ftit. Issa ma kalkulajtx sew u sajjart wisq ful u allura qsamtu f'darbtej u mnalla mill-tek għax l-ewwel beġġ ġietni wisq mielħa, so li għamilt imbagħad fit-tieni beġġ ħallejt barra il-melħ u ħallatta mal-ewwel waħda u zitt il-melħ skont il-bżonn. Hello! Wasal il-ħin fl-aħħar induqu l-affarijiet. Jiena diġà doqt il-bigilla biex narek għandu bżonn iktar affarijiet għandu konta by the way, ignore it. Billallu ara raġina pensata ġi. Tajba tidderek. Corner treat jew l-imbiċċa treat, għażel. Di. Di? Ranġa kemm tħalli l-ġewwa. Thinking about it, nasa berret tal-corner, da. Tal-corner. L-ħaraw naqa. Tajba tidder. Titla l-bżiq ġuħalek. Kif għat ikolla għand? Video. Ek. Mela. Tikolla fil-parties, le? Mirek tikolla fil-parties. Tajba mawx. Għalma. Ha, mill-għallu s-set nirelta x'nsejt nitfala. Naqa kari. Għalba ħafna. Ha, naqa kari nsejt nitfala. Nitfala. Uff, u hija maħru tajba. X'naħseb? Għalba ħafna. U kalla kari kienet tkun itjeb imma. Muħilli. Mela, għal-bigilla li ħanamel għandna da ġabulna mis-sir Daniel u għommu msomma ftitilu. U ħajamel blind tastes, ħajprova jaqta limiti għaj u limita ta' di. Għana għajnejk imma. Maluqin. Naħseb di tijak, u. U vera. Ma nafx ħajri għalissa. Tajba ħafna. Di tijak. Kemmi tajba. Ejja, għal għajnejk, għantik l-ħara. Ma l-għed għadhom. Xe konda ħanibla d-da. Un tafala tijak u kollax naqa spicy, eh? Naħseb ħarablek naqa. Le, tkont ir-riċetta mill. Mela tijak. Le, mux t-nejlek għal di. Ja, Di tal-kem il-brand. mux tal-kem il-brand tal-manġo. Nipreferi tijak. Vera? Uweja, għala. Naxxa, la isa, nsafna ħajni. Ija. Isa, iżjed. Toma, friska. Naħseb. ħanara, għandu għamina. Mux daqsak għawija toma di. Jisak tal-watered down. Mux bitekx. Sa tamellix contradiction. Simili. ħafna simili. Nafem iġit simili. Mħedi aktar spicy. Mux ħafna, ma tintam. Le, tajba, Tajba li. il-kik tal-spice tajba. So tu għalek trit? Jif, Trit iktar għalek trit? solit nina.
Anyways, jiena ħana il-video hawnhekk. Nispera li ħattu gostra u ninsajjar. Ma msama, grazzi ħafna tal-rejtu tal-video. Isset nirrealizza li għaw il-lozor minn xurin fuq wara ma jkunx video tiegħi jekk ma jkunux hemm. U narakom fil-video li jmiss u tinsewx tħallu like u tagħmlu subscribe. Ciao ciao. Thank you.